Tlesta x-xogħol ta' restawr fuq it-torri tal-Belvedere f'Ħallija. It-torri kien imbena f'nofs is-seklu 19 f'nofs villa privata tal-Markiż De Piro. Illum dan it-torri f'Ħallija kien jeħtieġ dawra tajba b'investiment ta' 140,000 euro. It-torri kien ukoll simbolu ta' preġju li jkollok din it-tip ta' arkitettura fir-raħal. Mal-medda ta' żmien it-torri, mibni fil-ġebla tal-Franka, ġarrab ħsarat minħabba żewġ fatturi primari, dak tal-elementi naturali u ħsara mill-ammont ta' traffiku li jgħaddi minn madwar l-istess torri. Il-perit Amanda De Giovanni spjegat kif neħħa ċertu nugrufun minn mat-torri. Kien importanti li speċjalment fl-areas fejn huma pjuttost sheltered ma tantx tilħaqhom ix-xita, nkunu nneħħu dawn l-elementi ta' krosta ta' element ibes minħabba n-nugrufun. Dan jitneħħa permezz ta' surgical knives kollox bl-idejn biex żgur ma nkunux qed nagħmlu ħsara lill-binja u lill-ġebla. Fiċ-ċeremonja tal-inawgurazzjoni tat-torri, iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija saħaq kif ix-xogħol ta' restawr li kkoordinat l-awtorità kien meħtieġ fuq dak li ddeskriva bħala ikona f'Ħallija. Gulija semma wkoll kif xogħlijiet ta' restawr jattiraw turiżmu diversifikat u matul is-sena kollha, apparti minn hekk issebbaħ l-ambjent ta' residenti u n-nies li jżuru l-akwati. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo innota kif huwa ta' priorità tal-Gvern li jkun irrestawrat u ppreservat il-wirt storiku ta' pajjiżna għad gawdija fil-futur. Permezz ta' dan l-investiment li jlaħħaq il-140,000 euro irrestawrajna it-torri tal-Belvedere ġewwa Ħallija. Hawnhekk qegħdin naraw kif insalvaw il-patrimonju Malti illi mhux biss huwa parti mill-passat ta' pajjiżna, iżda jifforma wkoll parti mill-futur turistiku li jridu naraw għaż-żmien li ġej. Dan kollu ser ikompli jgħin sabiex inkomplu nsaħħu n-niċeġ kulturali u storiċi ta' pajjiżna sabiex bekk it-turisti li jiġu f'pajjiżna jkollhom ħafna iżjed jaraw, iduru iżjed lokalitajiet u minn Malta għawdex nagħmlu żona turistika waħda. Is-Sindku ta' Ħallija laqa l-investiment li sar fil-lokalità filwaqt li ringrazzja lill-awtoritajiet li taw is-sem tagħhom sabiex dan iseħħ.